L-Awtorità Maltija tal-Mediċini rċiviet applikazzjoni mingħand importatur biex tibda timporta lejn pajjiżna ditta ta' Morning After Pill. Fid-dawl li bħalissa l-Parlament qed jiddiskuti dawn il-mediċini, tkellimna mal-Professur Anthony Saracino Inglott, chairperson tal-Awtorità, dwar il-pożizzjoni li se tittieħed, ċoje jekk hux se titħalla tkun reġistrata biex eventwalment tidħol fis-suq. Il-Professur Saracino Inglott tqarmana li l-importatur ingħata l-parir li jkun prudenti u jistenna li l-Parlament u l-Kumitati tagħha jieħu deċiżjoni dwar il-pożizzjoni tal-Istat. Fil-verità, naħseb li legalment se jidaħluha u legalment stajna nirrikmandaw lis-Superintendent tal-Public Health biex joħroġ il-liċenza. Aħna wkoll derinna illi jkun prudenti jekk nħallu l-eżitu ta' proċessi li beda u qiegħed fi stadju avanzat. Għalhekk sakemm tittieħed id-deċiżjoni fl-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna kollox huwa inċert. Kieku ma minniex hekk, wieħed seta' ġaba din mediċina seta' ġab l-istokk u sab kollox u l-ogħla istituzzjoni ta' pajjiż jista' bil-libertà kollha żgur bħala rappreżentant tal-poplu jgħaddi kwalunkwe liġi drakonjana kemm tkun. Ma jista' jgħaddi għad il-liġi u jgħid jiena ma rridx l-lawam fil-pajjiż u jiena ma rridx Levonell. Bekk kulħadd ikun ċar illi f'Malta huwa l-uniku pajjiż fl-Unjoni Ewropea li ma rriduhomx jidħlu daw. Il-Professur reġa' tenna li ma kienx hemm lokal diskussjoni fil-Parlament u li ma jarax il-bżonn għal liġi kontra l-Morning After Pill għaliex is-sigurtà u l-kwalità tal-pilloli huma xjentifikament ippruvati. Bla dubju ta' xejn. Nistgħu nagħtu dan u naħseb li nkunu b'mod legali. Ovvjament, wieħed dejjem jibqalu dritt illi bħal kull ħaġa demokratika oħra li jista' jekk irid ifittna bil-qorti pereżempju li ħadna deċiżjoni, pereżempju jekk wieħed irid jibqa' jinsisti li aborti fejsient, jista' jkun illi jista' jtellak il-qorti u jgħidlek li ġab abort fejsient, mbagħad sta għall-qorti biex tirraġuna hekk. Kemm il-darba dan jiġri Saracino Inglott stqar li l-awtorità għandha l-provi kollha biex quddiem il-qorti tippreżenta l-istudji li jxejnu allegazzjonijiet li l-Morning After Pill għandha l-effetti ta' abort. Dan anke fid-dawl li l-unika klawżola biomedika li żammet lil pajjiżna milli ddaħħal dawn il-pilloli fil-passat tneħħiet mis-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea minħabba nuqqas ta' bażi xjentifika tal-effett abortiv tal-Morning After Pill.